Ovvjament kulħadd, jiġifieri t-tim kollu jagħmel l-almu tiegħu biex barra l-effiċjenza tas-soltu tkun iktar effiċjenti u fil-każ tagħna tal-bieraħ, pereżempju Londra huwa airport biżi ħafna, saqsewna biex innaqsu l-speed minn xi 400 mil qabel, għadnilhom li bil-każ jiġifieri suppost kellhom anke huma fil-flight plan jiġifieri ma ovvjament dawn huma affarijiet darba allura ma rawx u kull darba li taqleb il-frekwenza titgħod tfakkarhom jiġifieri ma naqqasniex l-speed anke meta daħluna jew rridu jdaħluna għal holding kull min mar Heathrow jaf li trid iddur irrifjutajna bażikament mhux irrifjutajna ta' għadnilhom l-sitwazzjoni u wara ftit għallulna all right. U ħaġa tajba li għamilna wkoll huwa Heathrow għandu żewġ runways prinċipali qarbot minn xulxin u speċjalment biex taqsam runway dum ħafna u tlabna permess speċjali biex ninżlu fuq ir-runway ta' viċin it-terminal fejn tipparka l-Air Malta Terminal 4 u allura għalna le xi darbtejn ma anyway fl-aħħar rexxielna u fil-fatt tomna 4 minuti biss biex wasalna sit-terminal għax kull minuta kienet tot. Kif tiddeskrivi s-sitwazzjoni li kull minuta kienet tot diġà ħafna? Fimni, aħna nkunu sitwazzjoni tens nara għax ovvjament għandna tifel baby, di baby wkoll, għandi tifel ukoll insomma u tħossa ġo fik jiġifieri, ma ovvjament kulħadd jagħmel mill-aħjar din hija sitwazzjoni operazzjoni kbira, għas immaġna kemm jidħlu dipartimenti u kollox irid jiġi flimkien, jiġifieri nieħdu min-naħa tat-tabib tal-Air Malta, mis-Safety Department tal-Air Malta, min-naħa tal-ground, min-naħa tal-technicians u l-maintenance li ovvjament iridu jippreparaw l-aeroplan, min-naħa tal-ground tal-rampa. Mbagħad ovvjament il-crew huma li jaraw is-sitwazzjoni u nagħmlu mill-aħjar sakemm naslu fid-destinazzjoni tagħna. Smajt xi aħbar issa mit-tarbija jekk ġara wara. Il-Facebook illum huwa meravilja, jiġifieri kuntattjatni naħseb xi ħadd mill-familja insomma anyway u ringrazzjatni ma kellix għalfejn anyway. Għal-inqas hekk għandi link u forsi nisma' xi aħbar minn dal-baby.